Nilqakom għal programm ieħor hemm miktub programm li fih niddiskutu x'hemm miktub fil-kelma ta' Alla. U f'dana il-programm se nibdew sensiela ta' studji ġdid, programm ta' sensiela ġdida fejn fih se niddiskutu l-itwal paragrafu li hemm fil-kelma ta' Alla. Fil-fatt se nagħmlu studju intensiv, studju naqa' twil bil-fors għax il-kapitlu huwa twil ta' Salm 119. Wieħed mill-isbaħ salmi li nsibu f'dan il-ktieb, nfakkarkom il-ktieb tas-salmi huwa ktieb ta' talb Ebrajku. Il-Lud, il-poplu Ludi, juża dan il-ktieb għat-talb tiegħu. U se naraw f'dana is-Salm 119 naraw li fih bħalma għattilkom huwa l-itwal kapitlu u jiġbor fih 22 paragrafu. Għaldaqstant aħna ser nagħmlu programm għal kull paragrafu. Jiġifieri għandna żgur 22 programm. Kull paragrafu f'dana is-salm fih 8 tifrus, allura f'kull programm aħna ħanaqbdu dak 8 versi u nagħmlu studju tagħhom u naraw is-salmista x'qed jgħid Alla x'qed jgħid permezz tas-salmista. U b'kollox allura għandna 176 vers x'nistudjaw. Xi ħaġa interessanti li rridu nkunu nafu huwa illi kull vers f'dana is-salm, jiġifieri 176 vers, f'kull vers ħansibu referenza għal kelma liġi, jew kmandamenti, jew praċetti, jew istruzzjonijiet li jfissru kollha l-istess. F'kelma waħda s-salmista hawnhekk qed jitkellem fuq it-Tora, fuq il-liġi tagħna. U huwa fatt interessanti bħalma dejjem tallimna aħna meta Alla jgħid xi ħaġa aktar minn darba fil-Bibja jkun qed jagħmel referenza, allura l-mistoqsija tiġi waħida mhux jagħmel referenza għal liġi tiegħu meta qal 176 darba jirrepeti l-kelma f'salm wieħed. Interessanti ukoll li nkunu nafu bħala introduzzjoni illi kull paragrafu huwa iddedikat għal litra ta' alfabet. Għandna 22 paragrafu, 22 ittra tal-alfabet Ebrajku u fil-programm tagħna llum ħanibdew bil-kelma Alef li hija litra vokali A fil-lingwa tagħna. Allura, it-8 tifrus f'dana is-salm kollha jibdew b'littra A meta qed naqrawh bl-Ebrajk. Bil-Malti dina tintilef, imma dika hija ir-regola li bih huwa miktub dan is-salm. It-tieni paragrafu li huwa litra Bet huma kollha mibdija il-frus jibdew kollha b'littra B. U nebqgħu sejrin hekk l-alfabet kollu bħalma naraw kull ġimgħa. Xi ħaġa oħra li ħanibdew insemmu li diskrivu xi ħaġa żgħira hija kif kien jinkiteb qabel l-alfabet, qabel il-bniedem ħareġ ħoloq l-alfabet miktub kif nafuh aħna, kien ipenġi biex jiftiem. U kull litra tal-alfabet Ebrajku hija sinonima ma' xi stampa partikolari. Fil-każ tal-litra tagħna llum litra Alef kienet tkun rappreżentata minn ras ta' barri. Ras ta' barri illi tfisser li hija qawwa, awtorità u hija wkoll mexxej għaliex għax hija l-ewwel waħda fl-alfabet. Hija speċi il-leader bħal ittra. Allura qed naraw il-barri illi jissimbolizza tmexxija, jissimbolizza qawwa u awtorità. Bil-forsa li inti biex tkun mexxej tajjeb li tkollok il-qawwa u l-awtorità. Ejja ħalli ngħaddu għall-istudju tagħna u nibdew il-programm tagħna issa b'dan l-istudju. Illa li dak li qedtilkom issa ħajpajot għal kull programm kull ġimgħa. U biex nibdew l-istudju tagħna bil-forsi rridu naqraw l-ewwel 8 tifrus ta' dan as-salm u għaldaqstant inħeġġiġkom bħal dejjem mara li għandkom il-Bibja f'idejkom, iftħu Salm 119 u ħanaqraw minn versi 1 sa 8. U Salm 119 1 sa 8
jaqra hekk. Ħenjin dawk li triqithom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-praċetti tiegħu b'qalbhom kollha jfittxuh u anqas ma jagħmlu ħażen imma jimxu fit-triqatu. Int tajt il-praċetti tiegħek biex jitħarsu bir-reqqa. Li kien iżomm sħiħ il-mexi tiegħi fit-tħaris tad-digriti tiegħek. B'hekk jien le ma nirex meta naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Infaħrek b'qalb safja. Meta nitgħallem il-ġudizzji tal-ħaq tiegħek. Id-digriti tiegħek inħares la titlaqnix għal kollox. Din hija l-verżjoni bħalma dejjem ngħidilkom mill-Bibja li nuża jien għal dan il-programm, il-Bibja li aħna ta' Sajdon. Hemm verżjoni oħra illi wkoll nagħmel referenza għaliha waqt il-programm illi hija għal dawk li għandhom il-Bibja li aħna ta' Slalib. Kull ma jkun hemm huwa xi differenza f'ċertu kliem tal-Malti li jkunu fisser l-istess. Imma forsi ċertu kliem m'għadux jintuża llum huwa kliem antik, imma xorta s-sinifikat ta' dak li qed jgħid Alla permezz tas-salmista qiegħed hemm. Biex inkomplu bil-programm tagħna u nibdew l-istudju fuq dan is-salm, issa ħanaraw x'inhi t-tema ta' daw it-tmien tifrus. U it-tema ta' daw it-tmien tifrus, u anke fis-san kollu prattikalment, imma issa nitkellmu fuq l-8 hija l-ubbidjenza lejn il-liġi ta' Alla. Li bniedem irid ikun obbidjenti lejn il-liġi ta' Alla il-Missier. U fil-fatt naraw versi 1, 2 u 3 li jagħmlu referenza għal dawk in-nies illi jsegwu l-liġi. Fil-fatt versi 1, 2 u 3 u vers 115 huma l-korba tifrus f'dan is-salm illi mhumiex indirizzati dirett lejn Alla, imma qed jitkellmu fuq terzi persuni. F'dan il-każ versi 1, 2 u 3 bħalma qrajna jitkellmu fuq dak li huma ħenjin. U allura qed naraw li anke il-mod li qed jitkellem fuq il-ħenjin imma jagħmel referenza għal-liġi ta' Alla. Vers 2 jitkellem fuq ir-riżultat pożittiv ta' dawk li osservaw il-liġi tal-Alla u vers 2 jgħid ħenjin dawk li jħarsu l-proġetti tiegħu b'qalbhom kollha ifittxuh. Fuq daħ nitkellmu dalwaqt. Versi 4, 5 u 8 jitkellem fuq dawk li josservaw il-liġi tal-Alla u naraw li il-ferħ huwa s-suġġett ta' daw it-tmien tifrus, il-ferħ ta' min isegwi l-liġi. Imma mhux biss ta' daw it-tmien tifrus, imma li bniedem ikun ferħana ximxi mal-liġi tal-Alla hija it-tema tas-salm kollu 176 vers li jitkellmu fuq hekk. U daw ħanarawhom programm wieħed wara l-ieħor. Xi ħaġa interessanti fl-ewwel stanza naraw illi naslu għalih issa wkoll fl-aħħar line meta qed nagħmlu l-aħħar vers, naraw li s-salmista kellu ġlieda biex jimxi ma' liġi ta' Alla. Xi ħaġa li aħna wkoll nagħmlu hija relatata magħna. Għalhekk għandna bżonn l-Ispirtu Santu biex jgħinna ngħixu u nimxu din il-mixja. Ma jfissirx li l-kelma ta' Alla ma tistax timxi magħha, il-liġi ma tistax issegwiha. Anzi nafu Alla x'qal lil Mosè fil-ktib tad-Deuteronomju nafu x'kiteb Mosè lill-poplu tiegħu, ktib tad-Deuteronomju kapitlu 30 vers 11 fejn Mosè lill-poplu tiegħu jgħidlu hekk. Din il-liġi li qed nagħtik illum mhix tqila għalik u anqas il-bot minnek. Mela diġà qed naraw Alla permezz ta' Mosè qegħdin nisma' il-liġi li tajtkom jiena mhijiex tqila għalik. Allura l-mistoqsija tiġi waħida, għaliex is-salmista saba' iebsa biex jimxi mal-liġi? Għaliex aħna insibuha iebsa biex nżommu il-liġi kif jixtieqna nagħmlu Alla l-Missier? U l-istess hawnhekk ir-risposta jtienna Alla l-Missier fil-ktib tal-Esodu. Ktib tal-Esodu kapitlu 32 vers 9 fejn jaqrek. U l-mulej jissok tgħid il-Mosè, jien ħares lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras iebsa. Mhux għax il-kelma tal-Alla hija iebsa biex timxi magħha imma għaliex il-poplu aħna
rasna ibsa u forsi intom tgħidu li Madonna kien qed ikellem il-poplu ta' dak iż-żmien. Immorru fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 7 fejn sibu l-famuża pridka li għamel Stiefnu qabel imħaġġar, anzi imħaġġar minħabba li wassal dan il-messaġġ u ejħa naraw x'qallhom Stiefnu lill-poplu tagħna. U dan il-messaġġ huwa wkoll għalina qiegħed fit-Testament il-Ġdid. Ja nies ta' ras jibsa, diġà qed jgħidilna intom raskom jibsa. Intom laqtu qalbkom u saddejtu widnejkom u dejjem waqftulu l-Ispiritu Santu. Għaliex qed jgħid hekk għax jekk inti wieħed minn dawk li temmen li llum m'għadniex taħt il-liġi, inti qed talaq widnejk għall-kelma tagħna u qed tieqaf għaldaqstant l-Ispiritu Santu. Qed tagħmillu talaqlu l-bib. Ejja ħankomplu. Kif għamlu mis-sirjietkom qegħdin tagħmlu intom ukoll. Lil min mill-profeti ma ppersegwitawx mis-sirjietkom. X'kien xogħol il-profeti, xogħol il-profeti dejjem kien isma' ifqu għamlu dnub. Duru, erġu bdew imxu mal-liġi, jobdu l-liġi tal-Torra, għax kienu jgħidulhom hekk, kienu joqtluhom u jħaġruhom. L-istess bħalma ħafna jagħmlu llum, forsi ma jħaġrux u ma joqtlux imma tiskanta ċertu Kristjani x'ħabta għandhom spiritwalment joqtlu il dak li jkunu qed iwassallhom il-verità. U dan ngħiduh bl-esperjenza. Huma qatlu lil dawk li ħabbru minn qabel il-miġja ta' dak il-ġust li issa intom stess ittradejtu u qtiltuh. Vers 53 jaqrek. Intom li rċevejtu l-liġi minn idejn l-anġli ma ħaristuwiex. Mela qed jgħidilhom hawn Stiefnu, il-liġi rċevejtuha minn idejn l-anġli. L-istess liġi li aħna suppost illum qegħdin insegwu. Imma kif qegħdinna Stiefnu ma ħaristuwiex. Dara biex naraw il-liġi mhix ibsa biex nimxu magħha huwa l-bniedem rasu ibsa u għaldaqstant għalhekk ma jimxix mal-liġi. Is-salm li ħanitkellmu fuq llum joħorġu minnu 4 punti. L-4 punti li aħna ħaniddeskrivu, ħanitkellmu fuqhom, ħaniflu u nistudjaw 4 punti li joħorġu minn dawn 8 tifrus. U l-ewwel punt huwa minn versi 1 u 3 fejn jagħti diskrezzjoni ta' bniedem ferħan. Ħanaraw x'jiġifieri biex tkun ferħan, xi tittamel biex tkun ferħan fil-ħajja tiegħek. Vers 4 ħajdilna fuq id-dmir tal-bniedem issa li huwa imbierek huwa ħini. Il-bniedem li huwa imbierek u ħini għandu dmir x'jagħmel u dan joħroġ minn vers 4. Naraw ukoll vers 5 ix-xewqa ta' bniedem ferħan. X'inhi x-xewqa ta' bniedem li tkun ferħan? U għadina ħanarawha f'vers 5. Mbagħad għandna wkoll versi 6 u 8 fejn fiha naraw id-destinazzjoni ta' bniedem ferħan, x'irid jagħmel bniedem ferħan, fejn irid jasal bniedem ferħan, fejn ser jasal meta bniedem iżomm il-liġi u jkun imbierek. Ejja ħanarawhom u ħanibdew mill-ewwel punt. Ewwel punt għedna li huwa d-diskrizzjoni ta' bniedem ħini kif tgħid il-Bibja. Ħini dawk li triqathom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-proċetti tiegħu b'qalbhom kollha jfittxuh u anqas ma jagħmlu l-ħażen imma jfittxu imma jimxu fit-traqatu. Dak huma t-tliet tifrus li ħanistudjaw bħalissa. L-ewwel vers fil-fatt jurina il-vantaġġ ta' dawk li jħobbu u jridu jimxu mal-liġi tal-Alla. X'qed jgħid l-ewwel vers? Ħejjin dawk li triqathom bl-ħtija li jimxu fil-mulej, mela qed jgħidilna hekk inti tkun imbierek għax il-kelma ħieni tfisser imbierek. Ħenjin huma imberkin. Jekk inti tkun ħini, jekk inti tkun imbierek, trid timxi fil-liġi tal-mulej. Da mhux qed ngħidu jien, qed jgħidu is-salmista. Żgur li mnebbaħ mill-Ispiritu Santu. L-istess kelma li l-Ispiritu Santu għadu qed jgħid illum għax bħalma dejjem inħampqu aħna u ngħidu Alla ma jinbidilx. Ejja ħankomplu. Ħenjin dawk li jħarsu l-proċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Mela qed naraw illi dawk li jħarsu l-proċetti tiegħu huma ħenjin. Dawk li jfittxu l-proċetti tiegħu b'qalbhom kollha. Il-kelma proċetti x'inhi? Il-kelma proċetti tfisser kmand.
il-kmandamenti talla. Meta inti tobdi il-kmandamenti talla, inti ħini. L-istess bħalma rajna fl-ewwel vers dawk li jimxu il-liġi tal-mulej. X'jiġifieri timxi fil-liġi tal-mulej? Jiġifieri tagħmel dak li l-mulej qiegħed jgħidlek, dik hija l-mixja li timxi ma dak li qed jgħidlek il-mulej. Huma ma jagħmlux ħażen imma jimxu fit-triqat tal-mulej. Mela hawnhekk l-ewwel tliet tifrus qed jgħidilna li jekk aħna ħanimxu mal-liġi talla, ħankunu ħajnin. Jekk aħna ħanħarsu il-proċetti tiegħu, il-kmandi tiegħu, ħankunu ħajnin. U ma naqgħux fil-ħażen. Jekk inti timxi mal-kmandamenti dan huwa literalment sens komun. Jekk inti timxi mal-kmandamenti tal-missier, m'intix ħataqa' fil-ħażen. M'intix ħatamel dnub. Inti tagħmel dnub biss meta tikser il-liġi. Tajjeb, x'irridu nagħmlu biex inkunu ħajnin? Irridu nagħmlu l-liġi. U kif se nagħmlu għal-liġi? Ma ninsewx Alla x'qal lil Ġoswe, jekk tmorru intom fil-ktieb ta' Ġoswe l-ewwel kapitlu vers 8, Alla x'qallu Ġoswe? Qallu ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi, importanti ngħidu għadi ma naqbżuwix meta nikkwotaw din il-kwotazzjoni, ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi, tinsewx li Ġoswe daw il-5 kotba kellu. Daw kellu Ġoswe ta' Mosè, il-kotba ta' Mosè. Kienet m'għandux di, kienet għadha ma nkitbitx. U Alla qallu ma jitbiet qatt minn fommok dan il-ktieb tal-liġi minn fommok, ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi minn fommok u waħseb fuq lejl u nar biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih u hekk tirnexxi femilek u jkollok ir-risq. Jekk inti trid tirnexxi femilek, jekk inti trid li jkollok ir-risq f'ħajtek li trid tkun imbierek, inti trid timxi mal-liġi tal-missier. Tittaqraha kuljum, timmedita u taħseb fuqha. Imma mhux timmedita u taħseb fuqha biss, trid ukoll tagħmel dak li Alla qed jgħidlek fil-liġi. Mela, ngħaddu għat-tieni punt. It-tieni punt li qed naraw huwa id-dmir ta' bniedem ħieni. U ħammorru issa vers 4. Vers 4 fejn jgħid inti tajt il-proċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Mela, x'inhu id-dmir ta' bniedem ħieni? Li tħares il-kmandamenti tal-Alla. Jekk inti imbierek, jekk inti s-saħħinex qed timxi mal-liġi tal-Alla, inti id-dmir tiegħek huwa li teqpa' miexi f'din il-liġi. U ma tiksirx lejn xelluk jew lejn il-lemin, imma teqpa' miexi fit-triq li Alla tak. Min hawnhekk l-isfel, is-salm issa minn dan il-vers l-isfel, is-salmista jidħol f'dik li hija talba. Ħanaraw is-salmista jitkellem mal-Alla u se nistudjaw ħafna affarijiet sbieħ li s-salmista qiegħed jitlob lill-Alla u minna nkunu nafu wkoll is-salmista minn xiex kien għaddej meta kiteb dan is-salm għax irridu nagħmluha ċara. Dan is-salm ma kitbux f'ġurnata s-salmista, dana kollu jindika, dan is-salm jindika li kien miktub fuq medda ta' żmien twil, prattikalment il-ħajja tas-salmista. Minn xiex kien għaddej is-salmista. U allura dina qed naraw issa qed ngħidu minn hawnhekk is-salmista ħibda talba u jaqpa' serbja is-salm kollu. U dan jurina li s-salmista ma kienx biss studjuż tal-kelma, imma kienu wkoll bniedem moti għat-talba għax li tistudja l-kelma u taqaf hemm, inti m'għandekx dik il-vera relazzjoni mal-Ispirtu Santu. Inti tistudja l-kelma u titqatta' l-ħin fit-talb. Kemm biex l-Ispirtu Santu jurik dak li inti qed taqra biex jgħinek tifhem dak li inti qed taqra. Għaliex ħafna bħalma ħadd indunaw f'dawn il-programmi jaqraw, speċjalment dan is-salm, u waqqas jafu x'qed jaqraw. Ma jkunux parti mill-istorja, ma jippruvawx jidħlu fl-istorja biex jaraw is-salmista x'qed jgħid. U għalhekk qed nagħmlu dan il-programm biex iwasslulkom daw l-affarijiet. Naraw li peress li mhux ħaġa faċli għas-salmista li jimxi mal-kelma tal-Alla,
Allura ħanaraw issa l-salmista jitlob ħafna drabi f'dan is-salm fit-22 programm, jitlob ħafna drabi lill-Alla biex jgħinu. Nerġa' ngħid mhux għax il-kelma tal-Alla tqila biex timxi magħha, imma hija r-ras iebsa tal-bniedem li jwassalna biex nagħmlu dan. Naddu issa għat-tielet punt. It-tielet punt li huwa x-xewqa ta' bniedem ħieni. U hawnhekk dan il-vers ħadd indunaw issa x'qed ngħid meta qed ngħid is-salmista kien isiba diffiċli biex jimxi mal-kelma ta' Alla missier mat-Torah. Ejja ħanaqraw dan il-vers flimkien nerġa'. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Interessanti, il-kelma ħanżhom sħiħ mhijiex translation onesta ta' dak li hemm miktub bil-lingwa Ebrajka oriġinali. Fil-fatt verżjoni oħra ta' Bibja Maltija, il-verżjoni protestanta, tuża il-verżjoni oriġinali bħala translation u taqra hekk ara. Mhux li kien. Mhux li kien inżomm sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tiegħek. U dana jindika illi issa l-mista kien qed jaqa'. Kien qed jiġi żmien, kien qed jiġi perjodu fejn kien jikser il-kelma tagħna. Mhux li kien mulej ma naqax, mhux li kien mulej nimxi dejjem dritt. Il-għaliex allura qed naraw illi issa l-mista qed ikun hawnhekk qed ikun issa l-mista personali fit-talba tiegħu issa. Issa mhux qed jitkellem fuq il-ħenjin. Issa s-salmista qed jgħid mhux li kien li jiena nimxi dritt. Għalhekk qedtilkom issa minn hawn l-isfel ħa tibda talba sabiħa, talba interessanti ħafna. Għaliex għandu problema biex jimxi mal-liġi tal-salmista hija n-nuqqas ta' riżoluzzjoni li jkunu obbedjenti lejn Alla. Dan huwa relatat magħna ma qogħdux induru mal-lewża l-istess ħaġa nagħmlu aħna, l-istess ħaġa jagħmlu ħafna Kristjani. Illi mhux verament għandhom dik ir-riżoluzzjoni li jimxu f'obbedjenza mal-Alla. Tantu hekk illi tisma' ħafna Kristjani jgħidulek illi aħna llum aqqas għadna taħt il-liġi, ġifieri letteralment m'hemm l-ebda tip ta' obbedjenza, x'jekk m'hemmx liġi, allura x'qed tobdi tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek, la tħallinix għal kollox. Anzi ħanerġa' naqra l-aħħar vers b'enfasi differenti. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. La tħallinix għal kollox. Referenza oħra illi s-salmista xtaq kieku jimxi fil-perfezzjoni ma kien qed jaqa'. Imma ejja nibdew minn vers 6. Imbagħad ma jkollix għax nistħi la naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek. U vers 6 jurina illi jekk aħna mhux ħannimxu mal-liġi tagħna, ħankunu f'sitwazzjoni ta' mistħija u sitwazzjoni imbarazzanti ħafna. Fejn? Meta? Anke fil-ġudizzju ħabib tiegħi. Fl-aħħar jum x'inħan nidru quddiem l-imħallef ġust u ħajranna din il-liġi u ħajibda jgħidilna ara kemm ksirtu minna ma żammejtux is-sibt qaddis, kiltu ikel li jrettilkom mhux ikel għalikom. Ma ċċelebrajtux il-festi tiegħi. Huwa mument ta' mistħija u imbarazzanti. Forsi jisra id-dum ħajta d-dija. Imma balla ħadd ma jitħaq. Alla jaf kollox fuq kulħadd, anzi l-kelma tajt li Alla għandu kollox ir-rekordjat x'qed nagħmlu f'ħajjitna u fuq dak li għandu r-rekordjat fil-kodba tiegħu, hekk tajt il-kelma Alla għandu ħafna kodba ta'. Fuq dak li għandu r-rekordjat irridu niġuddu ġudikati. U ħajkun ħin ta' mistħija u ħin imbarazzanti ħafna, sitwazzjoni imbarazzanti ħafna, meta Alla jibda jakkużana bil-ħażen li għamilna. Vers 7
jaqra hekk: imbagħad infaħrek b'qalbi safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. U dan jurina illi aktar ma nistudjaw il-liġi, aktar ma nkunu nafu l-kelma tal-Alla, aktar ma nimxu fil-kelma tal-mulej fit-Torah, aktar jiżdied it-tifħir tagħna lejn il-mulej. Ara x'qed jgħid is-Salmista. Imbagħad infaħrek b'qalbi safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Meta nkun naf xi tgħid il-kelma tiegħek, il-liġi tiegħek u jiena nibda nsegwiha, infaħrek mulej. Ela għaliex għax is-Salmista ħedinna f'dan is-salm kemm sabiħa l-kelma tal-Alla, kemm sabiħa l-liġi, kemm sabiħa t-Torah. Kollha ħanarawhom daw f'daw 22 programm li ġejjin. Vers 8 fejn jaqra hekk: irrid inħares il-kmandamenti tiegħek, la tħallinix għal kollox. Is-Salmista jaf illi jekk aħna ħaneqpaw niksru l-liġi, is-Salmista jaf illi jekk aħna ħanejxu ħajja ta' dnub, l-Ispirtu tal-Alla ħajitlaq. Mhux se jeqpa' jammar fina. U għalhekk qed jgħidlu: nixtieq, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek, nixtieq inħares il-kmandamenti tiegħek kollha mulej, imma jiena dajjef, imma titlaqnix għal kollox missier. Dak li qed jgħid is-Salmista f'dan il-vers. Fil-fatt jirreferi, jagħmel referenza għal vers 5 fejn jgħid mhux li kien mulej nimxi fi triqatek, irrid inżomm il-kmandamenti tiegħek mulej, titlaqnix, jaqpa' miegħi, jaqpa' għenni, jaqpa' mexxini. L-istess bħalma aħna ngħidu lill-Ispirtu Santu titlaqnix, jaqpa' magħna, jaqpa' mexxina, jaqpa' għarrafna l-verità illa li bħalma dejjem qednilkom aħna. Mhux għax nagħdu aħna għax nikkwotaw x'qal Jaxua l-Messija f'wieħed mill-Vanġeli fejn qal isma' ikun aħjar għalikom jekk jiena nitlaq għax meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità imexxikom fil-verità sħiħa, fil-verità kollha. U din hija xi ħaġa biex tifhem dan is-salm trid li l-Ispirtu Santu jiftaħlek għajnejk, jiftaħlek moħħok għal x'qed jgħid is-Salmista. Għalhekk qedtilkom għax ħafna sempliċement jaqraw u ma jkunux qed jifhmu x'qed jaqraw. Salm 119, 176 vers kollha hemm referenza għal-liġi tal-Alla. Mhux li waqgħet, mhux li ma hemm, imma kemm importanti f'ħajjitna, kemm sabiħa. Kemm Alla jaħobna li tagħna din il-liġi. Biex nikkonkludu dan il-programm, naraw fuq xedna malaj u rajna li minn versi 1 sa 3 naraw li l-bniedem huwa mbierek meta jimxi mal-kelma ta' Alla il-Missier. U hawnhekk fejn ġena mir-referenza ma ninsewx illi s-Salmista il-kelma li kien qed jirreferi għaliha hija t-Torah, il-liġi, l-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Għalihom kien qed jirreferi s-Salmista. Vers 4 rajna x'huwa id-dmir ta' kull bniedem. Id-dmir ta' kull bniedem huwa li jobdi l-liġi sabiex ikun imbierek. U hawnhekk bil-fors ikolli insemmi daka il-famuż vers fil-ktieb tal-Proverbi 28 vers 9 fejn jgħid hekk: min idawwar widintu biex ma jismax il-liġi imqal it-talba tiegħu Alla jistkerħu. Veri kontinwament l-awturi ta' din il-kelma kontinwament qed jgħidu isma' il-liġi edem, it-Torah edem, magħha tridu timxu. U mbagħad rajna versi 5 sa 8 fejn jurina li minħabba id-dinja li qed ngħixu fiha, minħabba l-ġibda ta' dan il-ġisem li id-dinja, aħna naqgħu ħafna drabi. Imma ma jfissirx li xwaqajna ma nistgħux inqumu u nkomplu mixin. Ma nistgħux nagħmluha waħedna. Għandna bżonn l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jgħinna ħafna naħseb bħali jistgħu jgħidu li mhux talli għenhom jimxu l-Ispirtu Santu talli refaħħhom mill-ħama li kienu marqa fih u llum
qed jgħinhom jimxu fil-kelma tiegħu. Dak huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu. Imma rajna li iċ-ċansu laħnaw bħalma kien qed jaqa' s-salmista. Imma bħas salmista rridu nduru lejn Alla l-missier u minn qalbna verament toħroġ dik il-karba u ngħidu missier għenna ħalli nkunu nistgħu nimxu miegħek, nkunu nistgħu nimxu fi traqatek, mhux li kien missier illi nimxu mal-liġi tiegħek. Dak li qed jgħid is-salmista. Infakkarkom x'jgħid anke Ġeremija jekk immorru sa kapitlu 6 minn għalija vers 16 fejn jgħid jifqu f'salib it-toroq. U waraw li min aħjar triq. Saqsu għat-triq l-antik il-qadima, saqsu għat-triq it-tajba. L-istess Ġeremija hawnhekk qed jirreferi għal-liġi ta' Alla. Għat-triq li tittimxi minna hija l-istess triq li s-salmista hawnhekk vers wieħed ta' dan is-salm qiegħed jirreferi għaliha. Ħejjin dawk li triqathom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Mela Ġeremija x'qed jgħid? Ieqaf salib it-toroq. Ara li dik it-triq li twaslek għal-liġi biex timxi l-liġi tal-mulej. Ara li dik it-triq fejn fiha hemm it-tora, hemm il-liġi u dik tittimxi sabiex inti tkun ħini u tkun imbierek. U għalhekk għandna bżonn l-Ispiritu Santu ħbib tiegħi sabiex jiggwidana u jgħinna sabiex inkunu nistgħu nimxu għal perfezzjoni. Nafu li ma nistgħux nkunu perfetti f'din il-ħajja. Ma jfissirx li ma nistgħux nimxu mal-liġi tagħna u Alla jarana ġusti. Żgur li Noè x'imkien kiser il-liġi imma kien ġust f'għajnejn Alla illi salvah. L-istess kien Mosè f'għajnejn Alla. L-istess kien David li nafu x'għamel, nafu kemm għamel affarijiet ħżiena, morru isimgħu t-taħdidiet l-għandna fuq il-post l-aktar qaddiż f'din id-dinja. Ħadkunu tafu l-istorja ta' David, imma Alla xorta iħobb il-David u daqs kemm iħobb il-David, Alla jħobbu daqs il-mimmi ta' jnejħ tgħidlek il-kelma. Xi ħaġa li Alla qala għal David biss għall-ebda bniedem ieħor fostna. L-istess bħalma dejjem ngħidu Giuseppi u Marija kienu ġusti. L-Apostlu Pawlu jgħidilna li kulħadd waqa', kulħadd tagħmel ġnub, ħadd ma jista' jgħid jien m'għamilx ġnub. L-uniku wieħed li jista' jgħid m'għamilx ġnub huwa dak li jista' jieħu t-titlu ta' Salvatur tagħna. Għal daqstant nafu li Jaxua huwa s-Salvatur tagħna, għaliex huwa l-uniku wieħed li mexa l-liġi perfetta u ma kiser kien. L-uniku bniedem f'din id-dinja li qatt m'għamel ġnub. Li ben Alla magħmul bniedem, il-kelma Alla magħmul bniedem. U għalhekk irridu nimxu fuq l-eżempju tiegħu. Iva, bħas-salmista ħbib tiegħi, se jkun hemm momenti fejn naqgħu. Imma ma jfissirx nerġa' ngħidlu nistgħu x'inqumu u nkomplu l-mixja tagħna bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Nispera li dana l-istudju qed jogħġobkom, qedtilkom għandna 22 programm biex induru il-paragrafi kollha ta' Salm 119 sakemm nerġa' nagħkom fi programm ieħor bħal dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq lejt il-bniedem imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom. Shalom.